Il-ħadd filgħodu l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Schembri reġa' kien imsejjaħ fid-depo mill-Pulizija mit-taqsima tar-reati ekonomiċi sabiex kien interrogat. L-ewwel indikazzjoni juru li tteħditlu wkoll stqarrija. Dan wara li s-sibt Schembri kien ġie interrogat mill-Pulizija dwar l-allegat semm li kellu fl-impjieg finta li ngħata lil Melvin Toma, il-middleman fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Schembri li serva bħala lid il-lemenija ta' Muscat għal aktar minn 6 snin huwa fost il-persuni li fl-aħħar sigħat il-pulizija tkellmu magħhom bħala parti mill-investigazzjoni dan wara x-xhieda li ta' Tewma fil-qorti. Fost diversi akkużi oħra, issa Schembri qed jiġi implikat bħala l-persuna li għamlet pressjoni sabiex Tewma jingħata l-impjieg mal-Gvern f'Mejju tal-2017. Impjieg li kien itterminat xarrejn wara l-elezzjoni ġenerali. Minn hawn huwa akkwista xejn anqas minn 4 pagi, avolja qatt ma mar għax-xogħol. Il-ġurnal The Malta Independent on Sunday żvela li tant kemm hemm trufijiet kontra Schembri li diversi sezzjonijiet tal-Pulizija inaqdu bilan li investigaw lil dak li mexxa lil Muscat tul dawn is-snin. Huwa mifhum li uffiċjali mit-taqsima tar-reati ekonomiċi mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali, l-FIU, is-Servizzi Segreti Maltin kif ukoll Europol naqdu fl-investigazzjoni. Dan iktar u iktar wara l-allegazzjonijiet li nstemaw fix-xhieda ta' Melvin Toma kif ukoll ta' negozjant Jorgen Fenek fl-aħħar jiem li implika f'diversi reati. Madankollu minkejja l-akkużi fil-konfront tiegħu qed jiżdiedu kuljum, l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Schembri għadu jgawdi il-libertà f'waħda mill-iktar żoni esklusivi u lussużi f'Malta.